Servizz elettroniku ġdid imniedi mill-qorti se jagħmilha possibbli li l-komunità legali taċċessa l-informazzjoni kollha marbuta ma' każijiet ċivili mill-uffiċini rispettivi. Permezz dan is-servizz, avukati, in-notara, l-prokuraturi legali u membri tal-ġudikatura se jkollhom aċċess għall-att infushom, mandati u kawżi kollha minn fuq l-smartphone jew computer tagħhom kwalunkwe ħin tal-ġurnata. Fil-fatt sa issa ttellgħu fuq sistema aktar minn 18,000 dokument tal-proċessi tal-qorti tal-Maġistrati f'Malta għawdex. L-iskanning tal-proċessi li qed isir bil-kooperazzjoni tal-kooperattiva mitu se jkompli sakemm jittellgħu il-proċessi kollha online. Id-Direttur Ġenerali tal-Qorti Franklin Merci affisser kif din il-miżura hija biss ħolqa minn sensiela ta' inizjattivi oħra li qed ikomplu jtejbu s-servizzi offruti mill-qorti. Huwa elenka diversi servizzi li ġew introdotti fl-aħħar sentejn u li diġà ħallew impatt pożittiv ferm fuq il-professjonisti legali. Ewlenin fossom l-avviż b'SMS meta kawża tkun differita u d-digriti li qed jintbagħtu b'email. Fil-fatt sa issa ntbagħtu ma' 13,000 SMS u l fuq minn 40,000 email rispettivament. Il-Ministru Owen Bonnici saħaq li dan kollu qed isir mhux biss għall-benefiċċju tal-professjonisti legali iżda anke għall-klijenti tagħhom li se jkunu jistgħu jinqdew b'mod aktar spedit. Tal-istess fehma kien ir-reġistratur tal-qorti Emanuel Xriħa li spjega kif din l-aħħar inizjattiva se tkun ukoll ta' sostenn għall-impjegati tal-qorti. Sa tnaqqas ukoll l-influss tal-avukati li jiġu fuq l-iskrivani li għandna fir-reġistru u li jgħodu jitolbuna il-jaraw il-proċess. Allura jkollok inqas nies li jiġu għaw biex jaraw il-proċess innifsu. Il-Ministru Imbonici tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli tejjeb is-servizzi offruti mill-qorti sabiex ipoġġi s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna f'livell ma' dawk li huma l-aqwa fl-Ewropa.